Għal sena oħra se jittella l-avveniment tal-Premju Anzjanità Attiva li se jerġa' jirrikonoxxi u jiċċelebra l-kontribut u l-impenn ta' persuni u organizzazzjonijiet f'dan il-qasam. F'konferenza tal-aħbarijiet tħabbar li nfetħu n-nominazzjonijiet biċ-ċans li individwi jew għaqdiet jiġu nominati sa 8 ta' Settembru li ġej. Il-Premju Anzjanità Attiva jittella taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Anzjanità Attiva, Malcolm Paula Ġużgalja, enfasizza l-valur tal-premju bħala mezz biex inħeġġu lill-anzjani jkomplu jgħixu ħajja attiva u involuta, filwaqt li saħaq li l-pajjiż għandu bżonn individwi u gruppi li jservu ta' eżempju u li juru li l-età mhux ostaklu, imma opportunità biex tkompli tgħix b'mod pożittiv u produttiv. L-organizzaturi ħabbru li qed jilqgħu applikazzjonijiet f'6 kategoriji differenti, inklusa l-innovazzjoni u t-teknoloġija fl-anzjanità kulturali, anzjanità sportiva, volontarjat fl-anzjanità u solidarjetà interġenerazzjonali. Amy Friġġieri, chairperson tal-bord tal-Premju Anzjanità Attiva, spjegat lil One News il-proċess li se jwassal għas-serata ta' din is-sena. Din is-sena l-bord ser ikun qed jilqa' in-nominazzjonijiet għal 6 kategoriji. Barra minn hekk dakinhar ta' ċelebrazzjoni ser inkunu qed niftħu permezz ta' Expo fejn ser inkunu qed ikun hemm wirja sabiħa tal-attivitajiet li jsiru fiċ-ċentri tal-anzjanitana u ser jilħaq il-qofol tiegħu billi nippremjaw il-rebbieħa ta' dawn is-6 kategoriji. Fil-konferenza li nediet l-attività ta' din is-sena, Dr. Renzo De Gabriele, kap eżekuttiv tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-komunità, semma l-importanza ta' dan l-arfin lil dawk li jippromovu l-anzjanità attiva f'Malta. U nnota kif il-premju jaraf l-importanza ta' diversi modi kif l-anzjani jistgħu jkomplu jikkontribwixxu b'mod attiv fis-soċjetà. Aħna x'inhu l-iskop tagħna meta persuna tara holistikament, meta inti tibqa' attiv, ħatejnek anke fil-menti tiegħek, ħatejnek anke fiżikament, ħatejnek anke fil-well-being ġenerali tiegħek. Mela allura meta inti anzjan jibqa' attiv għal kulħadd imma speċjalment għall-anzjan, ħajkun jista' jkun iktar jgħix f'saħħtu u aħna lina importanti l-quality of life, mhux biss li tgħix imma joġoħ ta' sodda, imma l-kwalità tal-ħajja. U meta inti tibqa' attiv, il-ġisem u l-ment jibqgħu aktar reżiljenti, iktar għaddejjin u l-kwalità ta' ħajja tiegħek tkun ħafna aħjar. Kulħadd jista' jinnomina lil xi persuna attiva f'dan il-qasam permezz tas-sit uffiċjali jew il-mezzi soċjali tal-Anzjanità Attiva. Il-qofol jintlaħaq bl-Expo u ċ-ċeremonja finali nhar it-18 ta' Ottubru li ġej, fejn jitħabbru r-rebbieħa ta' din is-sena tal-Premju Anzjanità Attiva.